Il-kriżi finanzjarja fih dan il-Partit Nazzjonalista inkluż bit-taħwit fil-kontijiet tiegħu u bdejn ta' madwar 40 miljun euro qed tkompli tissekka eżjed f'nofs kampanja għal ħatra ta' kap ġdid. Dan hekk kif fl-iskandlu tan-nuqqas tal-pubblikazzjonijiet tal-kontijiet u rapporti awditjati tiegħu għal dawn l-aħħar 5 snin, One News informat li l-kumpanija ta' awdituri li tqabdet fl-aħħar xhur ħaslet idea mid-bażwir li jeżisti. Fil-fatt nistgħu nikkonfermaw li l-Partit Nazzjonalista issa ngaġġa awdituri ġodda u mill-ġdid qed jitlob estensjoni oħra biex dawn ikunu jistgħu jibdew l-affarijiet mill-ġdid. Mis-sena 2020 mindu Bernard Grech sar kap, il-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma ġie konformi mal-att dwar il-finanzjament tal-partiti, sempliċiment għax ma sottomettiex lill-Kummissjoni Elettorali rapporti awditjanti tiegħu ta' kull sena kif inhu obbligat bil-liġi. Dan jagħti stampa kompletament bil-maqlub ta' dik li qed jipprova jagħti il-Partit Nazzjonalista, inkluż fl-aħħar 24 siegħa fejn kompla jagħti tama falsa dwar is-sitwazzjoni. Rapport tal-Midja Nazzjonalista l-ħamis qal li l-kontijiet awditjati se jiġu ppreżentati lill-Kummissjoni Elettorali fil-ġimgħat illi ġejjin, f'dak li jidher li hu tentattiv ieħor biex jagħti xi tip ta' tama lill-kredituri tiegħu inkluż dawk li investew fiċ-ċedoli PN. Mistoqsi speċifikament mid-Times fis-27 ta' Mejju li għadda fl-aħħar konferenza tal-aħbarijiet tiegħu qabel tefa' r-riżenja, Grech ma rridx jintrabat b'dati dwar meta se jippreżenta tali kontijiet. His party are still yet to publish their accounts. Back in January you told us you were waiting on your auditor. Is this still the case? L-aħħar informazzjoni li għandi hija identika. Jekk qed idum daqshekk, sinjali hemm xi ħaġa ħażina leh? Mhux bil-fors, sinjali li allura. Tiġu warajk imma. Mhux qed nitkellmu fuq jiena ma noqgħodx niġri personalment wara ovvjament hemm min joħsieb. Can you give us a date? When will this be done? When will we see at least the 2022 account, for example? Ovvjament m'iniex pożizzjoni li nagħtik data issa. Dana Ġifieri l-aħħar laqas sal-aħħar tas-sena. Jiena ma nħobbx nagħti dati. Waqt li mis-sena l-oħra l-Kummissjoni Elettorali wissiet kemm il-darba lill Partit Nazzjonalista permezz tat-teżoriera tiegħu Veronika Perici Kalascione illi tiġi bint il-Viċi Kap attwali Alex Perici Kalascione biex jintbagħtu ir-rapporti pendenti dan baqa' ma seħħx. Minflok One News huwa informat li t-tweġiba dejjem kienet u għada dik li tintalab estensjoni oħra fid-data biex jiġu sottomessi. U dan dejjem xi skuża ġdida bħal nuqqas ta' riżorsi umani, problemi li m'għandhomx kontroll fuqhom u ovvjament li jintefa' it-tort fuq l-awdituri. Sorsi f'dan il-Partit Nazzjonalista stess qalu lil One News li f'Settembru tas-sena l-oħra kienet appuntata l-kumpanija tal-awdituri Audit and Assurance Finanzi. Id-direttur tagħha Stuart Urpani kien ippjana li sa 3 xhur wara jibda jaħdem fuq rapporti finanzjarji ta' snin 2021 u 2022. Dan biex ta' Diċembru li għadda jilħaq jinstab tarf tas-sitwazzjoni. Kena kalkulat ukoll li r-rapporti awditjati għas-sentejn imsemmija ikunu lesti sa Marzu ta' din is-sena u immedjatament jibda x-xogħol fuq il-kontijiet għall-2023. Minkejja dan wara li issa ddew 4 xhur minn Marzu xorta waħda ma sar l-ebda progress tant kemm jidher li s-sitwazzjoni hi tal-waħx. Skont is-sorsi ta' One News wara 10 xhur ta' ħidma Urpani ma rnexxielu jasal imkien u mhux esklus li ma jridx jiċċappas mat-taħwit u tbażwir li jeżisti. Dan wasal biex il-Partit Nazzjonalista mill-ġdid jitlob estensjoni oħra lill-Kummissjoni Elettorali. Issa jirriżultalna li reċentament ġie appuntat Ryan Borch mill-kumpanija Precision Point Malta li fisser li kien meħtieġ perjodu itwal ta' żmien sakemm l-awditur ġdid ikun jista' jibda jitratta u jiffinalizza rapporti blura. Skont lat dwar il-finanzjament tal-partiti, dikjarazzjoni qarrieqa jew falsa reat u ġor magħha multa amministrattiva ta' bejn 1,000 euro u 10,000 euro flimkien ma' sospensjoni tal-kariga fil-partit relatat f'dan il-każ tat-teżorier irreġistrat. Dan minbarra l-konsegwenzi serji fuq il-kumpanija tal-awdituri li twettaq tali proċess b'mod qarrieqi jew fals. L-istess liġi li ddaħlet biss mill-Gvern Laburista u baqgħet tiġi skartata sal-2013 tobbliga lill-uffiċjal inkarigat biex fi żmien 4 xhur minn tmiem tas-sena finanzjarja jippreżenta lill-Kummissjoni Elettorali l-kontijiet verifikati għal finijiet ta' dikjarazzjonijiet annwali tal-kontijiet li għandhom ukoll jinkludu spejjeż ta' kampanji elettorali. Ta' min jirrimarka li l-Partit Laburista u anke partiti żgħar bħal ABBA, Partit Popolari, Imperium Ewropa, ADPD u Volt il-kol batu r-rapporti tagħhom fil-ħin lill-Kummissjoni Elettorali.